Bil-ħsieb li l-bdiewa u r-raħħala jibbenefikaw aktar minn opportunitajiet ta' fondi tal-Unjoni Ewropea permezz ta' AgriConnect Foundation, Servizzi Ewropej f'Malta jew SEM ser iżżomm kuntatt dirett mal-bdiewa Awċin u tinfurmhom b'sejħiet tal-finanzjament ta' proġetti fl-agrikoltura. Il-Kap Eżekuttiv ta' Servizzi Ewropej f'Malta, Roderick Zerafa, qal li dan se jiżgura li ħadd ma jibqa' lura jew li ma jkunx infurmat dwar opportunitajiet sabiex ikomplu jiżviluppaw. L-an primarju ta' Servizzi Ewropej f'Malta huwa li kemm jista' jkun nresqu l-fondi Ewropej eqreb lejn nies. U dan tal-lum dan il-ftehim huwa testiment ta' dan kollu. Il-ħidma li qed nagħmlu mal-Ministeru għall-Agrikoltura hija waħda importanti biex anke kemm jista' jkun il-bdiewa tagħna r-raħħala tagħna jibbenefikaw mill-opportunitajiet ta' fondi Ewropej. U dan huwa d-dmir tagħna u dak li se nkomplu nagħmlu. Għal-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refalo, dan il-ftehim jirrifletti l-impenċar tal-Gvern li jitnaqqas il-pis amministrattiv fuq il-bdiewa, partikolarment fejn jidħol l-aċċess għal fondi Ewropej. Għalli dan ifisser mhux biss anqas burokrazija, iżda wkoll aktar żmien u riżorsi għal produzzjoni agrikola u l-iżvilupp sostenibbli tal-art. Il-Ministru għal-Fondi Ewropej, Stefan Zrinzozzo Pardi, spjega l-importanza ta' dan il-ftehim bħala mezz sabiex jitjibu s-servizzi mogħtija lill-bdiewa u r-raħħala b'mod li l-fondi Ewropej jkunu aktar aċċessibbli għalihom. Għalli din il-kollaborazzjoni hija pass konkret illi tkompli jissaħħaħ is-sostenn għas-settur agrikolu fil-pajjiż.